Ix-Shadow Cabinet li ħabbar Simon Busuttil il-ħamis fil-għaxija huwa ddominat minn persuni li kellhom semewlieni fil-Partit Nazzjonalista ta' Lorenz Gonzi, jew kif kien magħruf aħjar Gonzi PN. Mhux biss il-kap Simon Busuttil li kien viċi kapu delegat speċjali, iżda anki l-maġġoranza tal-10 membri l-oħra. Mario De Marco, Chris Saint u Jason Azzopardi kienu membri fil-kabinet ta' Lorenz Gonzi. L-istess kabinet li l-ministri membri miegħu tawlilhom infushom żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa. Żieda li minna għadhom iżommu 100,000 euro kull wieħed. Beppe Fenekadami kien assistent parlamentari u wieħed mill-aktar nies influenti fil-Partit Nazzjonalista, dan minħabba ir-rabtiet li dejjem kellu ma' Austin Gatt. Rabtiet li kellu wkoll Claudio Grech illi wara snin iservi bħala segretarju privat ta' Austin Gatt kien elett fil-Parlament mill-istess distrett tal-eks Ministru. Paula Mifsud Bonnici kienet President tal-Kunsill Ġenerali fi żmien Gonzi PN u Marta Sportelli kienet President tal-Eżekuttiv. Roberta Mezzola kienet dejjem imbuttata biex issir membru tal-Parlament Ewropew minn Lorenz Gonzi, kariga illi ħadet wara li Simon Busuttil inħatar viċi kap tal-istess Gonzi. Imkejjen fil-Partit Nazzjonalista qalu li Teris Komodini Kakija u Claudette Buttigieg huma l-aktar tnejn li jistgħu jidhru li daħlu fil-partit bħala parti mit-tim ta' Simon Busuttil. Għalkemm din tal-aħħar kienet Public Relations Officer tal-eks Ministru Joe Cassar u tnejn li huma qabel l-aħħar elezzjoni ddefendew bl-aħrax ir-rekord ta' Lorenz Gonzi. Fl-istess ħin li pruvat tingħata l-impressjoni li qed titnaqqas l-influwenza ta' nies bħal George Pulicino, Tonio Fenek u Carl Mifsud Bonnici, Simon Busuttil għamilha ċara li dan ma jfissirx nuqqas ta' fiduċja fihom għaliex skontu ma fallewx. Mela, Lorenz ma fallewx, altru. Kif żvela One News il-ħamis, dan it-tibdil sar fost disgwid sieħ fil-Partit Nazzjonalista. Dan għaliex ħafna interpretawh bħala mossa biex Simon Busuttil iwarrab dawk li setgħu jgħeddu tmexxija tiegħu. B'mod partikolari wara li Busuttil baqa' markupra xejn mill-iżvantaġġ li kellu fil-konfront tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Il-kritika lejn Busuttil żdiedet wara li ma' One News qal li żgur mhuwiex hu il-problema tal-Partit Nazzjonalista. Riżultati elettorali kif ukoll anki surveys l-aħħar survey li ħareġ f'Diċembru li għadda kollu taw sfiduċja fil-Partit Nazzjonalista. Ma tħoss li forsi il-problema tista' tkun int? Le ma nħoss, mistoqsija l-oħra?